Kien inawgurat iċ-ċentru ta' tfal fil-ġnien privat tal-President, jew kif inhu magħruf aħjar The President's Secret Garden Children's Hub. L-eċċellenza tagħha Mary Louise Coleiro Preca fetħet il-bibien tal-ġnien għall-ewwel darba fost l-euforija ta' tfal li b'tant entużjażmu ħonqu l-passaġġi mħaddra fil-Palazz ta' San Anton. Il-ġnien infetaħ propju fil-jum dinji tal-ktieb bilan li jitkattar il-qari fost it-tfal. Il-ġurnata kienet imżewqa b'attivitajiet informali u edukattivi għal mijiet ta' familji li attendew biħġarhom, fosthom qari tas-sejjer lit-tfal f'diversi rkejjen tal-ġnien. Il-President fissret kif dan il-proġett twettaq wara konsultazzjoni ma' tfal li talbu aktar spazji miftuħa fejn jistgħu jilagħbu u jimirħu fil-kreattività tagħhom. Hija fakret li l-ġnien privati segwi l-inizjattiva Bravi li bdiet fis-sajf li għadda bl-iskop li xxerret messaġġi pożittivi fost it-tfal. Coleiro Preca żiedet li wara s-suċċess ta' din l-inizjattiva, il-Fondazzjoni għal-ġid tas-soċjetà nediet 5 programmi edukattivi biex b'mod liberu it-tfal jesprimu ruhom filwaqt li jisfruttaw il-ħiliet tagħhom. Minħata ħad-direttur tal-Fondazzjoni, Ruth Farrugia, spjegat li kull nhar ta' Sibt il-ġnien se jiftaħ il-bibien tiegħu biex jospita l-programmi edukattivi Bravi, Aqra Miegħi, Fonzu il-Fenek, Arts and Crafts u Sfin Kreattiv.